Sens qawwi ta' konsensus bejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg u l-General Workers Union dwar x'jeħtieġ li jsir f'pajjiżna sabiex kull persuna verament timxi l qudiem qbil li għandu jkun hemm qabża fil-kwalità tal-ħajja b'mod ġenerali. Din id-diskussjoni saret waqt laqgħa ftit jinbiss qabel il-preżentazzjoni tal-budget sabiex il-General Workers Union tippreżenta il-proposti tagħha lill-Partit Nazzjonalista. Bernard Gregg qal li l-kwalità tal-ħajja ma tista' qatt tmur l-aħjar jekk pajjiżna jibqa' bla pjan ċaru fit-tul. U fost l-oħrajn semma ħtieġa li l-popolazzjoni tikber b'mod sostenibbli fil-waqt li l-politiċi jifhmu x'jeħtieġlu l-pajjiż. Iżda minkejja l-isfidi hemm ukoll opportunitajiet li pajjiżna għandu jutilizzhom. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jfakkar li l-problemi f'pajjiżna jeħtieġu li jiġu indirizzati minnu fih għaliex jekk ma jsir xejn dawn se jibqgħu jikbru brata maġla. Aħna nidejna l-modell ekonomiku soċjali ġdid tal-pajjiżna li komplejna bla dubju nkantejbu matul anka din is-sena u iva nkomplu ntejbu għaliex pajjiżna għandu bżonn soluzzjonijiet, għandu bżonn viżjoni, però dik il-viżjoni dejjem tkun aġġornata fil-waqt li tibqa' dejjem direzzjoni waħda. Tkellimna qabilna fuq l-importanza ta' deċiżjonijiet importanti li l-pajjiż irid jimxi l qudiem lejhom u permezz tagħhom li mbagħad allura wieħed jar li jkunu deċiżjonijiet li ma jkunux kontradittorji. Għalhekk hemm bżonn li pajjiżna ikollu l-viżjoni. Ma jistax ikollok pajjiż li jimxi l qudiem jekk ma jkunx jaf fejnu sej. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, tenna li apparti l-enfasi fuq l-ekonomija ġdida jeħtieġ niftakru fil-kompetizzjoni sieħa li wieħed isib internazzjonalment. Dan fil-waqt li fakkar fi problemi kbar li pajjiżna qed jaffaċċja f'fatt ta' setturi bħat-traffiku u l-ambjent. Joseph Buġejja jappella sabiex kulħadd jiġbed ħabel wieħed fl-istess direzzjoni. Viżjoni u pjan nazzjonali holistiku li jaqgħad kollox flimkien il-policies ekonomiċi dawk soċjali, dawk ambjentali, edukattivi, saħħa, kollox jidħol flimkien biex aħna nimxu qudiem. Ovvjament maħħana nortu dejjem aħna nitkellmu dwar subija awtomatika tal-ħaddiema fid-trade union tal-għażla tagħhom għax dik ukoll għandha tgħallem biex ittejjeb il-kwalità tal-kundizzjonijiet u l-pagi tal-ħaddiema. Nemmnu li flimkien ġifri bħala sħab soċjali, partiti politiċi, NGOs, il-poplu in ġenerali nistgħu nagħtu dil-viżjoni kollha flimkien biex nimxu l qudiem u kif ħanaslu għal dik il-viżjoni. Preżenti għal din il-laqgħa flimkien ma' Bernard Gregg kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxone u x-Shadow Minister Ivan Castillo.